Is-sitwazzjoni fl-Isptar Monte Carmeli qed tkompli tmur għall-ar u minħabba n-nuqqas tal-gvern li mhux jagħti priorità lis-settur tas-saħħa mentali qegħdin isofru l-konsegwenzi il-pazjenti vulnerabbli u anke il-ħaddiema. Wara li ftit jimilu ħareġ ir-rapport mill-Awditur Ġenerali stqar li s-sitwazzjoni qed tiddeterjora, issa anke l-Gazzetta tal-General Workers Union it-Torċa qed tirrapporta fuq il-faċċata tagħha li s-sitwazzjoni fl-Isptar Monte Carmeli hi inaċċettabbli. Iżda din id-darba il-Gazzetta tirrapporta mhux biss dwar l-ilmenti tal-pazjenti, iżda dwar il-ħaddiema tal-kuntrattur li jaħdmu fl-isptar. Jidher li l-ħaddiema tal-kuntrattur qegħdin jgħidu kif il-ħlas li qed jirċievu għax-xogħol tagħhom mhuwiex skont ix-xogħol li fir-realtà qegħdin jagħmlu. Jiġifieri, dawn il-ħaddiema qegħdin jallegaw li qed issir diskriminazzjoni magħhom. Sezzjoni partikolari minn dawn il-ħaddiema qalu li huma qed jitħallsu tax-xogħol ta' assistent skrivani, mentri fil-verità m'hemm l-ebda differenza bejn ix-xogħol li qed jagħmlu huma u dak li qed jitħallsu paga ta' grad ta' skrivan. Saħansitra qalu li d-diskriminazzjoni hi sfaċċata hekk kif ta' kuljum jaraw il-mod kif jitqassam ix-xogħol u kif dan jitqassam l-istess. Spjegaw kif din qed toħloq tensjoni bla bżonn fuq il-post tax-xogħol. L-istess diskriminazzjoni qed tiġi rrappurtata fis-settur tal-kostruzzjoni u ristrutturar fl-Isptar Monte Carmeli. E kif dan ix-xogħol qed isir minn ħaddiema li l-grad tagħhom ma jirriflettix in-natura tax-xogħol li qed jagħmlu dawn il-ħaddiema. Din l-aħbar ħarġet ftit jiem wara li r-rapport tal-NAO mill-Awditur Ġenerali stqar li l-kundizzjoni mhix aċċettabbli li jinsab fiha preżentament l-Isptar Monte Carmeli hija r-riżultat tan-nuqqas ta' impenn mill-Gvern ċentrali fuq medda twila ta' snin lejn il-qasam tas-saħħa mentali. Dan l-istudju wera li l-Isptar Monte Carmeli u konsegwentament is-saħħa mentali f'Malta għadhom jiġu kkunsidrati bħala priorità sekondarja meta mqabblin mal-kumplament tas-settur lokali tas-saħħa. Ir-rapport qal li minħabba nuqqas kbir fir-riżorsi umani, partikolarment fil-gradi tal-infermiera, hemm ukoll ċertu tensjoni fir-relazzjonijiet bejn il-management u l-impjegati ta' dan l-isptar li ma' sitwazzjoni qed timmina l-effiċjenza u l-effettività tal-operat tal-isptar.